Ħajjet San Gaetano kienet pellegrinaġġ kontinu, ifittex li għad il-kelma tal-mulej u li waslu biex 500 sena ilu flimkien ma' 3 oħra jwaqqaf l-ordni tal-patrijiet tat-Teatini. Dan l-anniversarju se jitfakkar fl-14 ta' Settembru f'Ruma fil-preżenza tal-Var titolari ta' San Gaetano tal-Ħamrun. Monsinjur Don Anton Portelli għall l-TBM News li dinja okkażjoni rari speċjali imma fuq kollox spiritwali. Musa morru ġita, musa morru shopping aħna, morru propju biex minn posta li ieħor nagħmlu triq li kien jagħmel San Gaetano meta kien imur jippriedka. Anzi nġeddu l-fidi tagħna fil-Knisja li taħt il-gwida tal-Papa u l-Papa li għandna kuħadd kuntent kuħadd barran ħanimxu set il-qudiem biex nkomplu nixbħu set San Gaetano. Il-pellegrinaġġ bil-Vara ta' San Gaetano jibda mill-Bażilika ta' San Andrea dalle Valle sal-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan u fih jieħdu sem iż-żewġ banet tal-Ħamrun, dik ta' San Giuseppe u l-Għaqda tal-Mużika San Gaetano. L-Ambaxxatur ta' Malta Santa Sede Frank Zammit spjega kif kollox beda minn laqgħa għand il-Patrijiet Teatini f'Ruma, fejn hemmhekk kumitat imwaqqaf apposta iltaqa' mal-Patri Salvador Rodeo Gonzales. Una volta che l-ambasciatore Meta l-Ambaxxatur ta' Santa Sede minn Malta kien magħna biex jitlob il-permess biex iġib wirja tax-xeni tan-nattività f'Sant Andrea la Val, kien semma l-parteċipazzjoni minn Malta l-500 anniversarju għal-ħina kienet ħolma li konna nafu li se tattira lil daw kollha li għandhom għall-qalbhom lil San Gaetano. da Malta nel 500 anniversario. Għall-anniversarju tal-500 sena mitwaqqif tal-Patrijiet Teatini f'Ruma preżentu wkoll is-salib li San Gaetano kien jieħu miegħu kull fejn imur. Relikwa ewlenija ta' valur storiku li din is-sena se joħroġ ukoll waqt il-purċissjoni tal-festa ta' San Gaetano għada.